Il-kap tal-oppożizzjoni Alex Borch ma jafx kemm jiswew il-proposti li ħabbaru stess. Dan joħroġ minn mistoqsijiet li għamillu One News wara li numru ta' miżuri minnu kol ġew ikkritikati minn bosta f'pajjiżna fosthom l-imsieħba soċjali. Madankollu Borch lanqas biss kien jaf isemmi kemm se tkun qed tiswa miżura waħda, waqt li fl-istess nifs qal li l-partit tiegħu ma joħroġ xejn bla doċċ. Semmejt erba' miżuri partikolari, taf kemm se jkunu qed jiswew dawn bejn wieħed u ieħor? Liema miżuri? Semmejt erba' inti, nista' nsemmilek ma naħseb taf semmejt miżuri semmejt. Taf kemm se jkunu qed jiswew dawn? Għamilna l-feasibility studies tagħna kollha, aħna ħanejlek ma noħorġu xejn in arja, ġifieri anke l-gvern joħroġ proposti li qatt ma jgħidilna n-numri eżattament ta' xjuri, aħna fl-aħħar mill-aħħar qegħdin noffru viżjoni alternattiva għal dak li joffri l-gvern. Tgħidli kemm jiswew imma? Il-gvernijiet paniku bil-viżjoni li qed ninnofru. Jiena qed insaqsik mistoqsija sempliċi kemm se jkunu qed jiswew jekk. Għamilna feasibility. Jew imqal waħda, mistoqsija waħda. Ma tlix kemm se jkunu qed jiswew. Jiena meta il-ġid nazzjonali ma taf kemm se jkun jiswew. Imqar miżura waħda li semmejt, taf kemm se tkun qed tiswa. Hekk kif dan l-istazzjon u l-poplu baqa' mingħajr risposta dwar kemm se jkunu qed jiswew il-miżuri ta' Alex Borch, kellu jkun il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana li għamel dawn il-kalkoli u jgħid kemm se jkunu qed jiswew. Caruana għamel dan waqt business breakfast organizzat mit-Times of Malta u li għalih ma kien hemm l-ebda rappreżentant tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista, lanqas il-kellim tagħha għall-Finanzi Adrian Delija. Hawn il-Ministru għall-Finanzi staqsa minn fejn se jkun qed iġib il-flus il-Partit Nazzjonalista biex jiffinanzja dawn il-miżuri. 3 proposti mħabbrin sissa mill-kap tal-oppożizzjoni ser jiġu jiswew il-pajjiż li kieku jkollhom jagħmluhom 600 miljun f'sena. 600 miljun illi huma 3 darbiet daqs is-sussidju fuq il-dawl u l-ilma li huma ferm iktar minn kemm il-pajjiż ikollu żieda fid-dħul tiegħu fis-sena u allura dan ifisser li jew il-Partit Nazzjonalista ser jaqta' s-sussidji fuq il-kontijiet jew ser iżid it-taxxi jew inkella wara l-elezzjoni se jgħid minn dak kollu li m'hemm xejn.